Is-santwarji tal-annimali huma kollha mimlija u għalhekk l-appell minn bosta partikolarment f'dan il-miliet huwa biex tadotta u mhux tixtri kelb jew qattus. F'konferenza tal-aħbarijiet fejn fiha ġiet imnedija l-ġurnata Adopt a Pet li ser issir fis-16 ta' Jannar li ġej, ġie spjegat kif id-Direttorat tal-Ħarsien tal-Annimali biss bħalissa għandu 100 kelb u 150 qattus. Fil-fatt, id-Direttur tad-Dipartiment tal-Ħarsien tal-Annimali Patricia Zoppardi spjegat li meta wieħed jadotta jagħti spazju lill-annimali oħrajn, partikolarment dawk trattati ħażin fid-djar sabiex isibu kura u ken fih dan id-direttorat. Meta inti qed tadotta, l-ewwel nett il-persuni li ħadd adottalek il-kelb tkun taf il-karattru tal-kelb, tkun tista' timmeċċjalek mal-lifestyle tiegħek. Barra minn hekk inti qed tagħmel spazju għal kelb ieħor jew qattus ieħor li forsi jkun qed jiġi abbużat, forsi jkun qed jiġi immaltrattat u jew forsi qiegħed fi triq. Ġifieri l-ispazju huwa limitat, imma nagħmlu minn kollox biex niġbru kemm jista' jkun klieb minn barra, nieħdu klieb kemm jista' jkun dawk li jkunu maltrattati, naħduhom fih dan, però nappellaw lin-nies biex jaddottaw u mhux jixtru. Din l-attività biex tadotta annimal ser ssir fil-kwartieri ġenerali tal-Brigata tas-Salesjani fajtu fiha. Il-Ministru għad-Drittijiet tal-Annimali Anton Refalo spjega kif din il-ġurnata il-pubbliku jista' jiltaqa' ma' bost esperti li se jgħinuhom kif jadottaw u jieħdu ħsieb annimal f'darhom. Hija naħseb li l-adozzjoni hija mezz effikaċi u effettiv biex inti tagħti kura lill-annimali tagħna. Għalhekk aħna fissajna l-ġurnata ta' 16 Jannar biex il-familji, speċjalment it-tfal u ż-żgħażagħ jiġu fostna, jitkellmu magħna u jaraw illi wara li jkunu ħadu deċiżjoni illi sejrin jadottaw aħna nurhom il-mod kif huma jistgħu jitrattaw l-annimali tagħna sewwa.